Meta l-Ispirtu talla ħal il-Ġesus għad-deżert sabiex ikun ittestjat, x'kienu dawn it-testijiet? Bil-ġuħ wara s-sawm jasal li jordna dan il-ġebel isir ħobs? Le, mhux ikun dak li rrid jien, iżda li l-Missier ikun dak li trid inti. Mill-quċċata tat-tempju jasal li jinxteħet għal isfel u jistenna lill-anġli jiġu jilqgħuh qabel ma jaħbad mal-art? Le, mhux ikun dak li rrid jien, iżda li l-Missier ikun dak li trid inti. Fil-viżjoni tas-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom, jasal li jinxteħet jadura x-xitan, jasal jagħti l-lealtà tiegħu lil dawk il-proċessi fid-dinja illi iwasslu f'direzzjoni oħra mhux lejn Alla, lanqas lejn il-preżenza tal-Alla fid-dinja. Le, mhux ikun dak li rrid jien, iżda li l-Missier ikun dak li trid inti. Wara dan, minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh, jgħid il-Vanġelu. Dan jiġri meta il-moħħ tal-bniedem, il-ego, il-jien iż-żgħir jieqaf milli jiġġieled kontra l-Ispirtu tal-Alla.